L-investigatur privat Greg Gillespie ġimgħa ilu inġib Malta mill-awtoritajiet sabiex jixed dwar dokumenti u dejta illi ħadem fuqhom, dan bħala parti minn investigazzjoni illi wettaq fuq il-kumpanija Svizzera Equator AG illi hija mmexxija mill-Pakistani Wasai Bhatti. Id-dettalji nataw f'artiklu ppubblikat it-tnejn fil-faċċata tat-Times of Malta. Dan wara li f'Jannar li għadha kienet saret tfittxija fid-dar u l-uffiċċju tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat dwar pagamenti ta' 60,000 euro li huwa rċieva mingħand Equator AG, kumpanija li rċiviet miljuni ta' euro mid-dil ta' 3 sptarijiet. Kemm Joseph Muscat kif ukoll Wasai Bhatti ċaħdu illi jagħmlu xi ħaġa ħażina f'dan id-dil. L-investigatur Ingliż Greg Gillespie qal lit-Times of Malta li fl-investigazzjoni illi għamel dwar Equator AG u Bhatti huwa sab li kien hemm rabta qawwija ma' pajjiżna, fejn l-analiżi dettaljata illi saret kixfet konnessjoni bejn individwi u kumpaniji involuti fid-dil tal-Vitals. Equator kienet involuta f'pagamenti lid-direttur ta' Vitals Ramtu Muluri lura fl-2018 kif ukoll pagamenti illi saru lil Shawkat Ali u membri tal-familja tiegħu fl-2018 u l-2019. Shawkat Ali li huwa ċittadin Pakistani oriġinarjament ibbażat fil-Libja u li akkwista ċittadinanza Maltija kellu wkoll sehem fid-deal illi sar ma' Vitals. Lura f'Novembru li għadda rapporti fil-ġurnali kienu kixfu kif l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ingħata 20,000 ta' euro f'miżati ta' konsulenza minn kumpanija Svizzera li rċeviet miljuni mingħand Stewart Healthcare waqt li kien qed jgħaddi għandhom id-dil tal-isptarijiet mingħand Vitals Global Healthcare. Fil-kont tal-BOV l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ħallas total ta' 60,000 euro bl-ewwel ħlas iseħħ xarejn biss wara li rriżenja. Il-flus tqasmu f'erba' pagamenti, 2 minn kumpanija bl-isem ta' Equator AG u 2 minn Spring X Media, żewġ kumpaniji li jitmexxew mill-avukat Wasai Bhatti li kollha għandhom indirizz fl-Iżvizzera. Gillespie qal li l-investigazzjoni li għamelt qajjem tħassib dwar l-integrità tal-kumpanija e kif din kienet involuta f'numru ta' transazzjonijiet suspettużi b'rabta mal-iskandlu tal-isptarijiet. L-investigatur privat qal li huwa fl-interess nazzjonali li l-awtoritajiet f'pajjiżna ikunu jafu b'din l-informazzjoni u l-evidenza peress li din ma kienx aċċessibbli fid-dominju pubbliku. Il-fokus inizjali ta' din l-investigazzjoni kienet dwar Equator AG u Wasai Bhatti, iżda mbagħad din kixfet rabtiet ma' Malta u l-iskandlu tal-VGH. Minħabba din li sar ma' Stewart u li eventwalment għadda għand Vitals il-poplu Malti iwawċi ta' kuljum għadu qed iħallas miljuni kbar.